Manuel Delija refera għal dawk li għandhom fiduċja fil-Partit Laburista u fil-Prim Ministru Roberta Bela bħala peżenz u idioti. Dan għamlu fl-istess nifs li bħal Bernard Grek infex attakka ċekijiet ta' rifużjoni ta' taxxa li din is-sena se jkunu jfistru 26 miljon euro fil-bliet tal-familji Maltin u Awċin. Għadu kif ħabbar illi se jkun qiegħed jibatilna iċekkijiet għar-rifużjoni ta' taxxa drajni it Il-tax rifan zuma weda elettorali oħra tal-Partit Laburista fl-axar elezzjoni ġenerali li l-gvern se jkun jgħati wetta. Fl-artiklu tijaw delija kompla biex id-deskriva li l-luf ta' persuni prezenti għal-mass meeting indirizzat mill prem Robert Abela fjum il-ħaddim bħala persuni li mumiex kapaċi jifmu l bażiku Il-kommenti ta' delija Uma bħal dawk tal-kap nazjonalista fi protesta ta' ftitnis u ddim il-PBS li matula komplej attakka lajnuna li għetjat il-gvern. Dallija kien wieħed minn dawk li appoġġaw il-kandidatura ta' Bernard Gregg biex Adrian Dallija jitneħħa u floku jitla Bernard Gregg. L-attak ta' Manuel Delija fuq daw kolla li li lil partit fil-gvern isegwi l-attak li għamel ftit l eks kandidat nazjonalista Salvo Malija. skontu, daw kolla li se jivvutaw lil partit laburista ħaqqom mhux biss jiġu interdetjati mis-sagrament tal-Knisja Kattolika iżda miċ-ċittadinanza Maltija.